U mi għaj bħal-kiċa jgħandi l-iddan u l-issan. Mela, tajni għas passi fuq il-program tijak u tijaj. U tit, għara, ħallija. Senjuri, ekko djar tal-lum, sejkun fiħ. Il-lum edin f-post illi kważi wasal lej il-final tijaw. Għandu dak laħar ir-tokki kif najdu għana. Pero fil-blokka fej edin bħalissa. U warajk, għamman mugħet edin għadda. Dak għalki għat jgħamil solar films. Però il-blokka qed isir xi xogħol fija, ġifier jekk xi kultant tisimgħu dak id-daqsxejta. Mhux għandkom xi ħaġa ħażina. U laqgħa żidnihom aħna bħala sound effects għax qasir noħodha fuq isha huwa. Minn hawnhekk nixtieq ukoll nirringrazzjawkom tal-feedback kbir li qed ikollna, infakrukom dejjem fil-website illi hi ekodjar.com. Idħlu fuqha u hemmhekk se ssibu dak kollu li ħa taraw illum, ġifieri biex ma toqgħodux titlu fuq il-Facebook mhux niddejqu ta' u tistaqsu lilna jekk jinteressakom xi ħaġa milli ħa taraw, stennu dak it-tliet jiem erba' tiegħek u l-videos ikunu fuq din il-website u tkunu tistgħu direttament ikolkom l-informazzjoni dwar dak li kunu rajtu. Però la semmejnih kif tkun qegħdin hemmhekk fiż-żifna qafsuna dik id-daqsxejn ta' like fuq il-Facebook page u anke tista' tidħol fuq l-Instagram account tagħna. Jela! L-ewwel mistoqsija li għandna llum hija mistoqsija pjuttost komuni naħseb illi forsi hemm soluzzjoni diversi, ma jiena ħa nagħżel soluzzjoni ta' Mary, sa ngħidilkom għaliex, mela da staqsina xi ħadd, da jien għandi kamra. Nħobb nara t-television fija, anke x'għandu television fija li tgħu pjara. U din sfortunatament jidħollu ħafna dawl. Għandi, l-istess problema għandi. X'nista' nagħmel? X'nista' nagħmel? Hemm diversi soluzzjonijiet għax fil-fatt wieħed minnhom huwa ħa solar film ta' warajk tajjeb. Imma hemm il-portieri jagħmlu Sant Mary. Inta li għalik biex tuħu Sant Mary. Indu waħda. Mal-portieri. Mer? Bonġu, Sandy. Bonġu, għalik minn bonġu għanna kwistjoni kbira. Jina bieġa ċifej telefonata, allura preparaj. Sempi l-ek demjen mela, mela, mela. Għax, għara, etni provaw niddeċidu. Xini xi tfisser di l-imbirka blackout issa. Għana li safej wasalt jien. Kon sarajlek, xi rispondejt? Jiena naħseb li mal-portieri kun hemm portier oħra li di talaq ix-xemx. Talaq ix-xemx, jiġifieri semmek. Mhux ħażin, jiġifieri intik nofs il-malki. Issu beda jgħid li hemm drab li kont diġà minnu blackout. Iva, fil-fatt ħarajlek ħafna min-nies jitfixklu xiġu jgħidulek isma' jien irrid portiera blackout. U jieħdu impressjoni għax hemm il-kelma black jaħsbu li jdejx il-portiera sewda. Issa fil-verità vera jkun hemm il-ħajt li jkun iswed sander ara fil-fatt ara il-blackout ikun magħmul minn fibra ta' drab oħra dan il-ħajt speċjali iswed u mbagħad jerġa' jinkasa. Allura jiena meta nara l-portiera qed nara griża, imma jekk jien inċarrat ħa nara li hemm l-iswed ġo fiegħek. Iva, u dak li jagħmlu blackout. Imma ħafna min-nies jimmaġinaw li ħajraw portiera sewda, ġifieri mhux il-każ. Issa hemm ħafna blackouts li huma differenti wkoll hemm fil-fatt jiġu ħafna bl-impressjoni li ħa jsibu drab li minnu nnifsu huwa blackout. Fil-verità hawn. Hawnhekk qed nuri kemm ċertu drappijiet li għandhom ċertu disin li huma blackout u għandhom ċertu disin. Imma jekk inħarsu lej il-maġġoranza ta' drab, dak ma jkunx blackout. U ħafna min-nies mela ġew għażlu drappijiet aw ħafna drappijiet differenti u jimmaġinaw li huma blackout. U hemmhekk forsi ħajinġibdu daqsxejn lura x'huma mmaġinaw li forsi ħajjieħdu dak tal-fjuri u mbagħad ma sabux li huwa bil-blackout. U kif jistgħu huma jduru eżempju jittestjaw għad il-biċċa xogħol? Iva. Fil-fatt, iva, bit-torċ diġà tagħmel sens li inti meta taqba' t-torċ tal-mobile u tagħmlu minn wara tal-blackout, hemmhekk qed taraħ qed naraw id-dawl għaddej. Jiġifieri hemmhekk dak mhux 100% blackout. Mhux se jżomlok id-dawl tax-xemx. Da ħajżomlok, imma jista' jkun ikun hemm xi shading. Jiġifieri dan huwa dim out, mhux blackout. Jekk imorru għal dat tip,
Daniel, orġa it-testja it-torġ, qed naraw li m'għadda xejn minnu. Zoħna l-iżvante fiq orre. All right, hemmhekk u dak m'għadda xejn, jiġifieri dak huwa 100% blackout. Issa jagħti l-każ li l-istess materjal jekk imorru fuq kulur ċar jista' jkun li ħajgħaddi wkoll minnu qed tara dik id-daqxejn qed naraw differenza bejn l-ewwel wieħed u dan li naqqas, jiġifieri hemmhekk ikollok dik il-90% li hija blackout. Anki u koll Sander, rridu najdu li tindun anki mill-prezzijiet, ġifiri prezz ta' blackout, meta jkun iktar 100%, taraw hemmhekk qed innaqsu. Issimmaġina inti għandek dak u mbagħad terġa' għandek biċċadra oħra fuqha u hemmhekk awtomatikament jiġi blackout, ġifiri ma jfissirx li għaliex jgħaddi daqsxejn minnu jkun dimgħut ma jkunx blackout. U jistaw ukoll jgħalqu daqsxejn is-sound, jgħalqu daqsxejn il-kesħa biex inkunu iktar soundproof. Dan huwa is-soundproof, ġifieri qed naraw anki ħxuna ta' drab, qed naraw ma jgħaddix, u anki jekk tħoss il-materjal bejn dan u dan huwa iktar qiebes milli ieħor dak iktar morbidu. Issa meta tiġi biex tiksi l-portiera, ġifieri toqgħod attent għaliex inti tista' tuża l-inforra normali fuq drab normali u min jgħidlek forsi ma jifhimx ħafna min-nies ma jistgħux ikunu jifhmu fuq il-portieri, ħana jgħidulhom isma' bil-lining hija biżejjed. U mbagħad xejn jiġu fil-kamra ħajindunaw li hemm differenza bej il-portiera miksija bil-blackout u l-portiera miksija bil-lining. Ħa nurik eżempju. U koll ta' portiera partikolari li hija miksija bil-lining normali din il-parti li qiegħda fuq il-ħajt hemmhekk qed jiena ninduna kieku dik miksija bil-blackout ħa nara l-istess riżultat. Jiġifieri meta jien niksi portiera bil-blackout id-drab ħajibqa' bold hekk dak id-disin jibqa' jidher. Mal-ġurnata meta jien għandi d-dawl naturali dieħel u miksi bil-lining u fuq id-drab jista' jagħti l-każ li jibda jidher daqsxejn iffejdjat. Allura hemmhekk qed naraw xi ħaġa ċara fejn inti ħadd tinduna il-blackout u l-inforra x'differenza tagħmel. Issa in-nies imma jekk m'għandhomx bżonn illi jagħmlu blackout. Fis-sens eżempju jien naf għandi living area, m'għandix television hemm. Ija neċessità dejjem jew inti tittażet qed tisma' jekk għandi bżonn nitlamla. Għalhekk, għalhekk importanti li wieħed jagħmel diskussjoni u jagħżel il-portier. One għandek il-blackout hija iktar għolja mill-inforra normali. U tu jekk inti verament m'għandekx bżonn, il-portieri tista' ma tinforrahomx. Jiġri tara li jkunu maħdumin b'mod pulit, tara li ħajkollok ċertu wisat kif suppost li tista' ma niksihomx. Jiġri anki hawnhekk x'hekk morna għal dan tip iktar u iktar nista' ma niksihomx. Ġifieri jekk għandek materjal li hu oħxom biżejjed tista' ma tiksix. U mbagħad biex jidher iżjed xogħol pulit immorru għall-inforra normali li din tista' xorta tinkesa l-portiera biha li hija minn jaf bl-antik ix-xoqqa. U hemmhekk inti tiksi l-portiera biex hekk il-portiera tidher iktar pulita. Minn imbagħad irid il-blackout dik imbagħad għandna l-stages tal-blackout u naraw x'inhija l-aħjar għażla biex nagħmlu l-portiera. Mela, ħallina l-qogħa tajjeb u jekk x'għad trid il-portiera imma qiegħda f'post illi ma jrix li d-dawl jgħaddi ġvinna f'kamra ta' sodda eżempju rid jorqod. Ekku. X'inhu mal-proċeduri? Mela inti jekk ġejt għażel il-portieri l-importanti dejjem ngħid fuq ritratt ara inti li ħadd iddiskuti ma' minn ħajjin qed tixtri l-materjal u ħajsaqsuk isma' inti għandek id-dawl din għandek bżonn privacy hemm ċertu affarijiet li wieħed waqt li qed toħroġ id-diskussjoni ħadd tiġi għall-konklużjoni u mbagħad jekk għandekx bżonn il-portiera bil-blackout bl-inforra jew xejn. Allura importanti li meta tmur biex tagħżel il-portiera u dawn l-aċċessorji li qegħdin magħha wieħed ħajjieħu risposta neċessarja ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-portiera tkun għal qalb l-aklitu. Jiġifieri importanti taqdux u tħawdu wieħedkom l-ewwel araw eżatt x'għandkom bżonn u mbagħad daħlu l-kelma blackout fin-nofs. Tagħmlux bħali bħal Daniel x'inna nikkostinjaw ħammu nitti r-rispost issa.